Ma nafx, forsi mhux ħafna minnkom jafu, però llum hija ġurnata speċjali ħafna għalina f'Xarabank, għaliex illum Xarabank jilħaq ngħid jiena l-akbar achievement li jista' jilħaq programm ta' television in this day and age kif jgħidu, għaliex illum il-Facebook page ta' Xarabank qed nistennew minn mument għal ieħor li tilħaq il-100,000 likes. U għemnuni meta ngħidilkom li din il-ġurnata li fiha nilħqu 100,000 like inni nistennija ħajti kollha. Dak kollu li għamilt f'ħajti fuq television għamiltu għal dil-ġurnata. Niftakar meta Pepe daħħalni naħdem ma' Xarabank qedlu Pep, dik il-Facebook page ġid nagħmlu 100K. Dakinhar forsi ma femnix, ma jinkelli viżjoni u bqajt nippersisti. U programm wara programm bqajt nara l-likes tilejn. U llum wasalna f'dil ġurnata li tanti li nistenna. U rrid naqsama magħkom għaliex li kieku ma kienx għalikom, li kieku ma kienx għas-support tal-likes li żittulna kull ġimgħa, illum maħniex hawn aħna. U għalhekk nixtieq li niċċelebraw bil-kbir. Issa jiena naf li kien hemm nies oħra Maltin illi diġà laħqu l-100,000 likes qabilna, ma jimpurtax. U ċċelebraw ukoll, jimpurtax. Imma f'Xarabank nagħmlu ikbar. F'Xarabank niċċelebraw bil-kbir. U għalhekk illum bi pjaċir inħabbrilkom li waqt dan il-programm Xarabank live il-Facebook page tagħna għadha kif laħqet il-100,000 likes! Grazzi ħafna! Irridu niċċelebraw ejja! Qed jgħiduli li ma lħaqnihomx. Kien żball. Jidher li għadna 99K fejn ilna imwaħħlin għal xi sena sħiħa. M'hemmx ta' Grazzi ħafna. Le, ma lħaqnihomx. Ma lħaqnihomx. Guys, irridu niefu, mhux inna biex binnar. Le, mhux insiebe. Le, ma lħaqnihomx. Tridu tiefu. Ma lħaqnihomx. Ma għal xejn li taħlik. Ma smajtx li ma lħaqnihomx. Dik x'kienet, ta' għajtuni għadċajt. Bizzifna u bizzimel u n-nar. U z-zafir taf li dom tlej sehem għajem biex namela dik iż-zifna jien. U kont moħimim li laħni u Sara Zerafa, għax dik laħqet il-100,000K. Di inti vintajta, ta' Toħorġux issa ta' Sara. Taf li inti vintajta di. Vintajta smajtkom ġew id-nejja, bdejtu tgħiduli oħroġ il-kejk, oħroġ il-kejk. Oħroġ il-break! Oħroġ għal-break! Mark, il-break! Ok. Toħorġux issa? Tistgħu neħu minn hemm! Għax ikom li naqaċċajt. Ok. Break, rittu. Marru għal-break. Break, niġu l-għura minn